jekk għadkom ma żiltux l-isem tat-tarbija tagħkom, illum hawn lista ta' 12 l-isem fil-Vanġelu, tistgħu tażlu wieħed minnhom, ma tkunx ħaġa ħażina. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta aħna nassoċjaw l-isem ma' persuna sabiħa, ma' persuna tajba, ma' persuna vera. Issa, tista' tkun tal-ispettakli, jew tista' tkun tal-isport, jew tista' tkun ta' ma nafxiex, però kemm tkun xi ħaġa sabiħa, tassew sabiħa, meta aħna l-isem li nagħtu lit-tarbija tagħna ikun isem li jinsab fil-kotba mqazza, fil-kelma talla. Bħalissa kont qiegħed nagħmel il-griżma jien lil ħafna tfal. U għal grazzja talla baqalna ħafna ismijiet li huma mill-iskrittura, li huma mill-Bibja, ħafna, hemm ħafna ismijiet sbieħ, kemm fit-Testament il-ġdid kif ukoll fit-Testament il-qadiem. U meta jiġu tfal qudiemi u nistaqsihom x'isimhom u l-parrini jgħiduli x'ismu jew x'isima, jekk ikun isem li ġej mill-Bibja, mill-iskrittura, jien nibgħat lil dak it-tifel jew dik it-tifla ifittex fil-Bibja x'ifisser ismu. Ifittex fil-Bibja l-istorja tal-personaġġ li jġib ismu, ta' dak ir-raġel jew dik il-mara li jġib ismu jew isimha. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta aħna nażlu ismijiet li huma saħansitra mniżlejn fil-kelma talla. Daqshekk m'iniex ninfluwenzakom, jew ngħidilkom, għax malajr l-aħħar darba kien hemm il-kwistjoni tal-Child Care Center u għamlu storbju fuqha malajr issa jinqala xi storbju fuq l-ismijiet. Imma qed inkellimkom verament b'konfidenza u b'imħabba bħalma missier ikellem lil dawk li jħobb, lil uliedu li jħobb. Jiena nixtieq ngħidilkom grazzi kbira għax illum li tkun ġenitur huwa ta' kuraġġ. Aħna nafu li Malta hija waħda mill-pajjiżi sfortunatament waħda mill-pajjiżi fejn il-birth rate hija kull ma jmur tonqos tinżel. Ma nafx niġux l-ewwel aħna jew l-Italja l-ewwel, imma qegħdin hemmhekk aħna nilagħbu flimkien. Ġifieri. Allura jiena nixtieq nirringrazzjakom mhux biss f'isem il-Knisja, intom qegħdin hawnhekk biex titolbu quddiem il-missier, imma nixtieq nirringrazzjakom f'isem il-poplu Malti Wawċi. Għax jekk nibqgħu sejrin b'dan ir-ritmu b'din ir-rata fejn fin 10 ta' snin il-poplu Malti se jirriduċi ruħu għal ftit nies, għal ftit eluf. Jikkalkulaw li bej wieħed u ieħor fil-50-60 sena li ġejjin il-poplu Malti kien nibqgħu sejrin b'din ir-rata ma jkunx iktar minn 5,000-6,000 ruħ. Il-poplu Malti u Wawċi. U allura nixtieq ngħidilkom grazzi, nirringrazzjakom ta' dan l-att ta' kuraġġ li qegħdin tagħmlu qiegħed nara wħud minnkom, anzi ħafna minnkom bit-tfal diġà. Forsi l-lum u xek il-mentalità li qed ngħixu fija, id-dinja li qed ngħixu fija hija impenn u jbeżżana l-fatt li jkollna tfal. Għaliex huwa impenn ekonomiku, huwa sforz u impenn dedikazzjoni kbira min naħa taż-żewġ ġenituri biex inlaħqu mal-isfidi maċ-challenges tal-ħajja. Veru, veru. Però jiena ngħid meta missirietna kienu f'sitwazzjoni li kienet ħafna u ħafna iktar imprekattiva u iktar diffiċli minn tagħna. U kienu kapaċi u xek itellow jirabbu mhux wieħed jew tnejn jew tlieta imma ħafna iktar. Allura aħna m'għandniex il-kuraġġ, m'għandniex is-saħħa, m'għandniex il-qawwa llum, m'għandniex il-kapaċità, m'għandniex il-possibilitajiet madwarna llum illi għalmenu nagħtu l-ħajja lil persuni oħra fil-familja kemm hi xi ħaġa sabiħa. U tinsewx jew forsi intom stess batejtu, forsi intom stess kellkom din l-esperjenza, però tinsewx illi llum iktar minn qatt qabel hija esperjenza, l-esperjenza tagħkom hi li dak illi jiġi fil-ġuf tagħkom huwa verament rigal, huwa verament don, ma jiddependix biss minna. Imma huwa don, huwa rigal li jiġi minn x'imkien ieħor. Mhux kemm tfaqqa subajk jew kemm tagħmel deċiżjoni u jiġi kollox kif tixtieq int jew kif trid int. Huwa rigal.
U allura verament għandkom għalfejn tirringrazzjaw lill-Alla li tħossukom mażulejn bħal dawn it-12 msemmija fil-Vanġelu. Ġesu jażel 12 u kif smajna wkoll fl-ewwel qari. Alla li jażel lill-poplu ta' Iżrael, Ġesu qiegħed jażel lilkom biex tkunu tistgħu tkomplu dan l-att sabiħ tal-ħolqien, tal-missier, tal-ħolqien. Ħanispiċċa bdejn biex ngħidilkom kemm hi xi ħaġa sabiħa li qegħdin tgħixu bid-diffikultajiet kollha li fija. Tgħidu li inti m'intix magħna, għandkom raġun. L-iskumdità ta' sħana, l-iskumdità ta' kollox u xek, nifhem id-diffikultà li tistgħu tgħaddu minnha. Nifhimha b'xi mod, anki jekk mill-bogħod, imma nifhimha. Però ħanidilkom dejn, intom fl-esperjenza li qegħdin tagħmlu, intom u tistennew it-twelej tat-tarbija tagħkom qegħdin verament tixbħu lill-Alla. Ħanejdilkom għaliex. Alla meta ħalaq il-bniedem qal rid nagħmel lill-bniedem fuq ix-xbija tiegħi, ritratt tiegħi. U hekk għamilna. U tagħna żewġ kwalitajiet l-iktar importanti tiegħu tafu li min huma li nħobbu għax Alla jħobb ma jafx jagħmel xi ħaġa oħra li fiħobb u li noħolqu mhix ċajta. Mhix ċajta, għamilna nixbħu lilu Alla ħabb u ħalaq u intom il-koppja tħobbu u toħolqu. U toħolqu intom u tħobbu. U tħobbu intom u toħolqu. Kemm xi ħaġa kbira u kemm xi ħaġa sabiħa. Ejjew nroddu ħajr lill-Alla nirringrazzjawh tad-doni ta' dan id-don li qiegħed jagħtikom. U ożżuh dan id-don, ożżuh. Tinsewx illi ħadd ma jħobb, ma jista' jħobb il-kreatura li għandkom fil-ġuf tagħkom iktar minnkom ħadd. Ħadd ma jista' jieħu ħsieb aħjar il-kreatura li għandkom fil-ġuf tagħkom iktar minnkom. Ħadd ma jaf x'inhu l-aħjar għat-tarbija li għandkom fil-ġuf tagħkom iktar minnkom. Tinsewhomx dawn. U kunu proud bihom. Dinja s-sejħa li l-Murej qiegħed jagħmlilkom. Nawguralkom mill-qalb.